Sal-miliet, l-abart u lanqas ksieħ. Hekk jgħid il-Malti, madankollu dan żgur mhux se jkun qed jgħod għal din is-sena. Għaliex? Għax din is-sena t-temp ukoll qed jgħin mhux ftit biex nitlu sew fl-ambjent tipiku xitwi. Bl-istaġun jibda s-sibt li għadda. Dan der ukoll illum hekk kif qam riħ qawwi venven li laħaq il-forza 7. U dan ir-rieħ mhux ħajkun qed ibatti, anzi mistenni jibqa' qawwi. Propju dwar it-temp għal dan iż-żmien ta' festi tkellimna mal-bassar tat-temp Patrick Zara mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Għada, dan ir-riħ ħajkompli idur iktar lejn ħata tramuntana. Issa meta ngħidu li tramuntana normalment f'żmien tax-xitwa iwaqqa' temperaturi iktar. Fil-fatt dik li ħajġri fil-miliet ħadkun l-inqas temperatura f'dal-perjodu biex ngħidu hekk għaliex dik li nsejħu t-temperatura l-inqas waħda l-minimum ħadkun 7 u l-ogħla waħda ħadkun 14. Però jirriżulta li din mhux inqas temperatura li qatt ġiet irreġistrata nhar il-miliet lanqas. L-aktar miliet kiesaħ ġie rreġistrat propju fl-1986 fejn it-temperatura niżlet 3.7 gradi Celsius. Madankollu, it-temp għal-għada xorta waħda mistenni jkun bix-xita. Kemm għada u kemm fil-miliet x-xita ħadib hemm bħal mamlet diġà il-għaddejja ftit mhux li hemm affarijiet kbar, imma x-xita ħadib hemmhekk. Tantu hekk li jista' jkun ukoll li mal-ħalbit tax-xita jista' jkollna xi ħalbit tas-silġ ħafifa. L-ammulaw għaliex dak li ħanajdu l-freezing level niżel ħafna tbaxxa ħafna. Issa però jidher illi l-għada fejn kellu bżonn ikun hekk tal-istrina suppost għandu ikun iktar imsaħħab milli bix-xita, ġifieri suppost għandu jkun ħafna ħjar. Għalkemm għadna ftit il-bogħod mill-aħħar jum tas-sena u l-ewwel jum tas-sena l-ġdida, l-Uffiċċju Meteoroloġiku xorta għandu ħiel ta' kif se jkun it-temp f'dawn il-ġranet. Jidher li wara l-istrina jidher minn hemm lem għalmenu sal-ewwel tas-sena jidher li xorta ħaġa jkun hemm xi maltempati ġifieri, però id-differenza forsi ftit xita inqas riħ.